Forsi llum il-ġurnata diffiċli wieħed jimmaġina kif belt ewlenija fl-Ewropa tista' tkun maqfula bħalli kieku kienet tinsab ġo Gaġġa. Imma f'Berlin hekk ġara mhux wisq ilu. Din hija l-istorja tal-ħajt ta' Berlin u tbatija kbira li kkawża. Il-ħajt ta' Berlin kien twil 96 mil b'ħajt doppju u msewwes minn mijiet ta' watchtowers li l-iskop tiegħu kien sabiex jagħlaq il-poplu ta' Berlin tal-Lvant ġo Gaġġa. Gaġġa komunista li ma kienx faċli sabiex wieħed jaħrab minnha. Ħafna ppruvaw, ftit irnexxielhom u bosta mietu. L-iskop ta' dan id-dokumentarju huwa proprju tifkira ta' dawn in-nies li sfaw vittmi meta pruvaw jaħarbu minn din il-kaġġa terribbli. Proprju din is-sena, il-ħajt ta' Berlin jala 20 sena mill-waqa' tiegħu. Imma llum irridu niftakru li għal kważi 30 sena sħaħ nies innoċenti għax sempliċiment ridu ġejjieni aħjar, għax sempliċiment ridu futur b'tama, batew il-konsegwenzi meta pruvaw jaħarbu mill-gaġġa tal-komunisti li kienu vittmi tagħha bla tort. U rridu jaqsmu l-ħajt ta' Berlin għal ħajja aħjar li kienet qed tistennihom. Din hija tifkira solenni li qed nagħtu lil dawn il-vittmi. Vittmi tal-ħajt terribbli li kien jeżisti f'Berlin bejn l-1961 sal-1989. Il-ħajt ta' Berlin jibqa' magħruf għas-simbolu tal-qasma bejn il-Lvant u l-Punent. Il-qasma bejn il-Ġermanja tal-Punent mill-Ġermanja tal-Lvant. Il-qasma bejn il-pajjiżi demokratiċi jew kapitalisti u l-pajjiżi komunisti. Din il-qasma kienet il-qofol fil-Gwerra l-Birda li kienet teżisti wara t-tieni Gwerra Dinjija bejn l-Istati Uniti u l-Unjoni Sovjetika fis-seklu 20. Għal ħafna nies, il-ħajt ta' Berlin kien is-simbolu tal-purtiera tal-ħadid li kienet taqsam dawn iż-żewġ frontieri kbar jew superpotenzi kbar li kważi ġabu d-dinja f'xifer ta' gwerra nukleari. Jekk nagħtu titwila lura u mmorru ftit lura fl-istorja, eżattament wara t-tieni Gwerra Dinjija, naraw kif il-qawwiet il-kbar li rebħu din il-gwerra kienu deċidew li jaqsmu l-Ġermanja Nażista telliefa bejniethom sabiex idajfuha u jikkontrollaw aħjar. Ħalli bekk tmut il-possibilità li tinqala gwerra oħra. Għalhekk naraw li l-Ġermanja nqasmet bejn l-Istati Uniti, l-Ingilterra, il-Franza u l-Unjoni Sovjetika. Anke Berlin, bħala l-belt kapitali tal-Ġermanja, kienet maqsuma bejn dawn l-erba' qawwiet kbar, għalkemm il-pożizzjoni ġeografika tagħha kienet tinsab fil-qalba tan-naħa Sovjetika. Wara ftit ta' żmien beda jinħoloq nuqqas taqbil serju bejn qawwiet Franċiżi, Ingliżi u Amerikani kontra dawk Sovjetiċi. Dan wassal sabiex il-Franċiżi, l-Ingliżi u l-Amerikani finalment ingħaqdu flimkien bl-iskop li jgħinu ekonomikament il-Ġermanja tal-Punent li kienet taħt it-tmexxija tagħhom, kif ukoll il-parti ta' Berlin li kienu jikkontrollaw. Min-naħa l-oħra iżda, l-Unjoni Sovjetika ma rridix tissieħeb f'dan il-proġett. Anzi, daħlet fis-seħħ sistema komunista kemm fil-Ġermanja tal-Lvant kif ukoll fil-parti ta' Berlin li kienu jikkontrollaw.
Dan wassal qasma totali ġewwa Berlin, fil-qalba tal-Ewropa. Għalhekk, fi ftit snin, minn sempliċi nuqqas ta' qbil, is-sitwazzjoni nbidlet f'taqtija bejn żewġ fronti kbar li kienu kompletament kontrarji għal xulxin f'kollox. Imma x'waslet din il-qasma fil-ħajja ta' kuljum? Kif affettwat in-nies li kienu jgħixu ġewwa Berlin? Hekk kif il-qasma kienet ċara, ħafna min-nies li kienu jgħixu fin-naħa komunista bdew imorru lejn in-naħa l-oħra. Fi kliem ieħor, sal-1961 ma' 3.5 miljun persuna għażlu li jmorru lejn il-punent. Hawnhekk qed ngħidu li 20% tan-nies telqu minn djarhom għax ridu futur aħjar taħt id-demokrazija tal-punent. Ħafna minn dawn l-immigranti kienu żgħażagħ u intellettwali, jiġifieri dawk in-nies li rridu verament jisfruttaw il-potenzjal tagħhom. Din il-mewġa tal-immigranti kontinwa bdiet iddejjaq ħafna lis-Sovjetiċi tal-Lvant sabiex sa fl-aħħar biex jippruvaw waqfuha għal kollox bdew jibnu fl-1961 il-ħajt terribbli ta' Berlin. Din il-mossa fissret mhux biss waqfien ta' dawn l-immigrazzjonijiet, imma fissret ukoll li ħafna familji sfaw mifrudin għal snin sħaħ. Fissret ukoll li ħafna oħrajn tilfu l-impjieg tagħhom, iżda l-iskop aħħari tal-ħajt kien sabiex joqtol kull tama li persuna kellha sabiex tikseb l-iktar ħaġa prezzjuża li għandha, il-libertà. Tista' tgħid li sabiex wieħed jaqsam mill-Lvant tal-Punent għal persuna Ġermaniża kienet kważi xi ħaġa impossibbli f'dawn iċ-ċirkostanzi. Imma bosta nies xorta waħda pruvaw jaħarbu u jaqsmu l-ħajt, jew bil-moħbi jew b'kull mezz possibbli, għalkemm il-perikli li dan ġab miegħu kienu kbar. Huwa kkalkulat li kien hemm mal-5,000 ħarba li rnexxew tul dawn it-30 sena kemm il-ħajt dam jeżisti. Iżda ma' dawn kien hemm eluf oħra li ma rnexxewx u kien hemm uħud li ħallew ħajjithom. Ma nafux iċ-ċifra eżatta tan-nies li ħallew ħajjithom huma u jaqsmu l-ħajt, imma żgur li taqbeż il-200 persuna. Jista' jkun li kienu iżjed. Fil-bidu qabel ma l-ħajt beda tiela, bosta nies kien irnexxielhom jaħarbu billi jaqbżu jew jaqtaw parti mill-firdi ferru tal-Ingiges. Iżda appena kif il-ħajt ta' Berlin kien komplut, l-iktar mezz li bih in-nies li rnexxielhom jaqsmu min-naħa l-oħra kien permezz ta' tħaffir ta' mini taħt l-art. Tħaffir li ħafna drabi ħassnin sakemm ikun komplut u ħafna drabi kien falliment aktar milli suċċess. Iżda kien hemm suċċessi wkoll. Kien hemm oħrajn li saħansitra ħarbu billi mxew għal bkatusi kbar li kien jgħaddi dranaġġ minnhom u li kienu jwasslu mill-Lvant għal Punent. Ħafna minn dawn l-attentati kienu ta' bilħaq falliment. U l-aktar fattur kiefer kien li jekk xi ħadd kien jisfa' midrub waqt xi ħarba, kien jitħalla fejn ikun, għax ħadd ma kien jissogra jmur jgħinu minħabba li l-assisa tal-frontiera kienu nies bla ħniena u kienu jisparaw fuqhom żgur, kif fil-fatt spiss għamlu. Il-midrubin kienu wkoll jitħallew fil-post sakemm jiżvinaw ruhom u jmutu. Din kienet azzjoni mistmerra u krudili fuq vittmi ta' bilħaq innoċenti bl-iskop li tagħti l-messaġġ ta' qtieħ il-qalb lil kull min kien qed jaħseb biex jaħrab. Azzjoni bħal din spiss kienet ikkundannata minn diversi pajjiżi demokratiċi fid-dinja f'dak iż-żmien, iżda dawn il-kundanni ġustifikati sfortunatament waqgħu fuq widnejn torox. Sa fl-aħħar
wara li l-komuniżmu beda mill-mod il-mod jisfaxxa fl-Unjoni Sovjetika, f'ħafna pajjiżi Ewropew in-nies finalment bdew jilliberaw ruħhom minn dan il-madmat u terrur, inkluż fil-Ġermanja. Finalment, wara ħafna snin, fid-9 ta' Novembru tal-1989 sa fl-aħħar il-ħajt ta' Berlin sfaxxa. Imma li mwietu tbatija li sofrew dan in-nies, għandna nżommuhom fissi f'moħħna ħalli jservuna ta' lezzjoni għal ġejjieni sabiex ma ninsew qatt il-perikli li ġab miegħu il-komuniżmu. Ħalli ma ninsew qatt il-perikli li waslet il-firda u fuq kollox ħalli nosservaw u nirrispettaw dejjem id-dritt li kull wieħed u waħda minna għandu dejjem iħadden jew tħadden, id-dritt tal-libertà. Libertà li poplu ta' Berlin kien imċaħħad minnha għal 30 sena sħaħ.